YouTube u għal-post fin iż-żazax jiġu biex jinformaw ruħom sew fuq l-għażliet li jridu jagħmlu f'ħajjithom. Qegħdin f'punt fejn iridu jgħażlu x'ser ikomplu jistudjaw u fejn ser ikomplu jistudjaw. Okkażjoni bħal din hija opportunità għall-familja u xi u l-istudenti biex ikunu informati kif ngħidu bl-Ingliż from first hand experience, jiġifieri minn ras il-għajn dwar l-opportunitajiet li jaqgħu bħalissa u fil-futur.